If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter. If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with you forever. Even the Spirit of truth, the Spirit of truth, that He may abide with me, that He may abide with you forever. Even the Spirit of truth, even the Spirit of truth, the Spirit of truth. If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter. If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with me, that He may abide with you forever. Even the Spirit of even the Spirit of truth, the Spirit of truth, that He may abide with me, that He may abide with you forever. Even the Spirit of
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qaddis il-lejla b'ħerqa kbira nitolbuk biex tibgħat l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqna, l-Ispirtu tal-Verità, il-Paraklitu, id-Difensur, l-Avukat, dak li jaqbes għalina. Nitolbuk Missier Qaddis biex tibgħatilna li dan l-Ispirtu ħalli jgħinna nwettqu il-kelma ta' Ibnek Ġesu li aħna tant inħobbu. Din il-kelma li taqadna flimkien miegħu, li taqadna flimkien miegħek, biex inkunu l-kol maqudin ħaġa waħda flimkien, Missier, Iben, Spiritu Qaddis u aħna. Trinità flimkien mal-umanità. Ħalli jentu aħna flimkien nejxu u nsaltnu fl-imħabba fil-paċi għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lit-tixxibli tiegħu: jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-Verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema. Nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom qed tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qed tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'Missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier. U jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd bil-għajnuna talla rġajna nġbarna flimkien biex nippruvaw nirriflettu ftit fuq dan il-Vanġelu tal-jum, tal-lum, il-lum is-Sitt tal-Għid. U Vanġelu impenjattiv bħal dawn l-aħħar 3 ħedut meta ma jkollniex rakkont ġrajja storja, ikun ftit iktar ikkomplikat għalina biex insegwuh, biex nifmuh, biex nidħlu fil-profondità tiegħu. Però ejjew nippruvaw bil-mod u bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis illi Ġesu stess illum fil-Vanġelu talab għalina. Talab lill-Missier għalina, nitlob lill-Missier biex jibgħatilkom sejjaħlu d-Difensur, il-Parakletos. Nitolbu l-Ispirtu Qaddis biex jiġi fina l-lejla f'kull wieħed u f'kull waħda minna kif aħna miġburin fi djarna, ħalli mhux biss jiftilna widnejna, imma jiftaħ il-moħħ u l-qalb u jqanqal fina ħeġġa xewqa biex nifhmu din il-kelma. Għax iktar ma nifhmu mill-kelma, iktar inkunu qegħdin nintegraw fina, nikkomprendu fina il-persuna ta' Ġesu. Iktar ma nifhmu mill-kelma, iktar ma narfu mill-kelma, iktar Ġesu ikun qiegħed isir ħaġa waħda magħna. Hekk allura nibdew din is-silta li riflettu fuqha qegħdin fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 14, ftit wara l-ħasir ta' Riġlejn. Din is-silta tiġi ftit wara is-silta li riflettejna fuqha il-ħadd li għadda il-5 ħadd tal-Għid. U Ġesu jibda billi lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom jekk tħobbuni tħarsu il-kmandamenti tiegħi. Ejja nippruvaw nifhmuha din is-sentenza għax tant nisimgħuha li tibqa' għaddejja minn fuq rasna li ma nifhmux il-pace, il-gravità, l-importanza sbuħija ta' dak li trid tgħidilna. Jekk tħobbuni ħarsu il-kmandamenti tiegħi. Imma hawnhekk Ġesu donnu qiegħed jirrikattana, qiegħed jgħidilna illi jekk intom tgħidu li tħobbuni tridu bil-fors tħarsu l-kmandamenti tiegħi, mela l-imħabba tista' tkun bil-fors. Interessanti. Mela l-imħabba tista' tkun bil-fors. Immaġinaw ikun hemm tfajla illi tkun qed tiġri wara ġuvni, il-ġuvni ma jkunx ħagrazzja magħha u dejn tridu li l-ġuvni iħobba bil-fors. Jista' jkun, imma mhux qiegħed jgħidilna xi ħaġa hekk Ġesu kważi jekk tħobbuni
tridu tħarsu l-kmandamenti tiegħi le Ġesu mhux hekk qiegħed jgħidilna. Ġesu qiegħed jgħidilna affarijiet oħra. Ħa nippruvaw nifhmu ftit. Il-kelma tħobbuni hija l-kelma li issa naħseb drajna nisimgħuha il-kelma agape. Jekk tħobbuni bl-imħabba tal-għotja, jekk tħobbuni bl-imħabba tad-dedikazzjoni, bl-imħabba li ma toqgħodx tinkwieta jekk hux se tbagħti jew le. Din hija l-imħabba agape. U Ġesu qiegħed jitkellem minn din l-imħabba. Interessanti għax meta raġel iħobb mara, forsi dan hu l-iktar eżempju li bih nistgħu niftehmu, jew mara tħobb raġel, x'jiġri. Dak ir-raġel minn dik il-mara normalment iħobb xi affarijiet li lanqas hu stess mhu kapaċi jiddeċifra, jindividwa. Lanqas hu stess ma jkun kapaċi jtara din il-ħaġa nħobba u din l-oħra ma tantx inħobba. Tant illi meta tistaqsih xi tħobb f'din il-persuna, dak li jkun jgħidlek kelma tnejn tlieta ma jkunx kapaċi jinżel fid-dettall fil-fond tagħha. Għaliex? Għax aħna ħafna drabi meta nħobbu persuna nħobbuha sħiħa. Ma jfissirx inħobbu kollox fija. Imma dan xi fisser? Dan ifisser li meta raġel iħobb mara, jekk iħobb lil din il-mara għax iżżomm l-ordni, u joġbu l-fatt li din il-mara żżomm l-ordni fid-dar, mara ordinata, mela dak ifisser li dak ir-raġel iħobb lil dik il-mara bil-kmandamenti tagħha, bir-regoli tagħha. Hekk jew le qed niftehmu xi ftit. Dak ir-raġel iħobb lil dik il-mara bir-regola ta' ħajjitha. U kważi jkun jixtieq li dik ir-regola ta' ħajjitha issir ir-regola ta' ħajtu. Anki jekk forsi ħares lejha mill-bogħod. Forsi mhux kapaċi immedjatament illi hu wkoll jassumi u wkoll ipoġġi fil-prattika issa stess ir-regola tal-ħajja tat-tfajla jew tal-mara tiegħu, imma jaspira jixtieq li l-qudiem anki dik ir-regola tal-ħajja issir tiegħu. Interessanti, id-diskors tal-imħabba huwa verament interessanti għaliex. Għax l-imħabba, jien nippruvaw nifhmu ftit, li toħroġ minna, l-imħabba toħroġ bil-qalb tal-bniedem. Imma il-kelma stess li għadna kif edna toħroġ, l-imħabba mhijiex autoreferenzjali ngħidu la kelma tqila. L-imħabba ma ddurx miegħi nnifsi, jekk jien inħobb il xi ħadd, jien noħroġ il-barra minn innifsi u nsejb il-mistrieħ tiegħi f'xi ħadd ieħor. L-imħabba ssejb is-sodisfazzjon tagħha il-barra minna infisha fil-persuna l-oħra. U fil-persuna l-oħra sħiħa. U fil-persuna l-oħra anki bir-regoli tagħha. Kemm hu interessanti dan id-diskors għax qed ngħixu fi żmien fejn kważi ir-regoli m'għadhomx jeżistu. Jew inkella ftejt. Kważi sirna allerġiċi għar-regoli u x'hekk. Forsi dan iż-żmien li qed ngħixu tal-coronavirus reġa' ġibna ftit inse konxi kemm huwa importanti r-regoli u jekk nobduhom ingawduk ma nobduhomx imbagħtu. Imma ngħidwa kif inhi u x'hekk. Ma nistgħux niċħdu li fis-soċjetà għaddejjin minn kriżi tar-regoli, għaddejjin minn kriżi ngħidula tal-figura maskili, tar-raġel għaliex. Għax fit-tradizzjoni mhux biss soċjokulturali, mhux biss fil-kulturi, fl-istorja, imma anke fit-tradizzjoni tal-istudju psikoloġiku, ir-raġel u dejjem sinjal tal-limitu, sinjal tar-regola. Sa hawnhekk tista' tasal, dik il-ħaġa ma tistax tagħmilha, dik l-oħra aħjar tagħmilha b'dan il-mod milli b'dak il-mod. U dan minħabba diversi raġunijiet illi mhux il-mument li nidħlu fihom. Però interessanti ħafna u din hekk nixtieq li nieqfu ftit fuqha nagħmlu ftit enfasi fuqha illejla, illi jonqsu r-regoli ma jistax ikun hemm imħabba. Anki fil-familja, mhux biss fid-diskors li għandu x'jaqsam ma' Ġesu. Għaliex? Ippruvaw irriflettu ftit, nippruvaw nirriflettu ftit. Huma ir-regoli illi iqajmu fina u jkabbru fina x-xewqat. Ħanġibu eżempju sempliċi. Mela, tifel irid jixtri mobile ġdid. Tajjeb, ir-regola u xek li taħ missieru għallu issa taħdem xi ftit fis-sajf, imbagħad inżidek xi ħaġa jien ma dak li tkun lajt inti u tixtri mobile dik hija r-regola. Immaġinaw dik ir-regola xewqa kbira għanqlet u qajmet f'dak it-tifel. Ix-xewqa mhux biss tal-mobile imma x-xewqa li jaħdem,
Imma x-xewqa illi jasal biex b'xi mod bil-mod il-mod jiġbor kemm jista' jkun flus, ix-xewqa li mbagħad missieru jkompli jagħtih mena hija r-regola minnha nfisha li tkabbar ix-xewqat. Ħanieħduha bil-maqlub issa. Kieku dak it-tifel mar fuq missieru qallu Daddy irid nixtri mobile, qallu ħaħudu. Jista' jeduka ruħu fix-xewqat dak it-tifel, jista' jikber fix-xewqa dak it-tifel, jista' jgawdija x-xewqa dak it-tifel. Il-bot li jkun hemm bejn it-talba tal-oġġett u l-qlieħ, is-sodisfazzjon tal-oġġett. Għax ix-xewqa hemmhekk qiegħda, ix-xewqa qiegħda bejn it-talba meta tiġi f'qalbi it-talba u il-mument li fih dik it-talba tiġi sodisfatta, tiġi maqluha. Jekk dak il-gap, dak il-bot huwa qasir ħafna, kif sfortunatament qegħdin nagħmlu llum fis-soċjetà tagħna, allura x'aħna nagħmlu? Qegħdin immardu il-proċess tax-xewqat m'għadniex nafu nixtiequ. Mhux hekk din tismagħha tagħna jgħiduha b'mod hekk ordinarju ħafna, ma jogħġbu xejn, laqas jaf xi rejt, ma jafx biex irid jilgħab. Tant għandu affarijiet li laqas jaf x'se jagħmel, laqas jaf minn fejn se jibda. Interessanti, dawn huma kollha sintomi tal-marda tax-xewqat. Mena regola, liġi u xewqa, imħabba u kmandamenti flimkien. Ħammurru fuq Ġesu issa biex nifhmu ftit aħjar. Ara kemm sabiħa. Jekk tħobbuni tħarsu il-kelma tiegħi, il-kmandamenti tiegħi. Mela jekk aħna nħobbu lil Ġesu, jekk aħna nħobbuh tassew, irridu nassumu, irridu nippruvaw ngħixu fil-ħajja tagħna dak li aħna nħobbu. Mela, jekk jien imqanqal, jekk jien nammira lil Ġesu, u jekk aħna nirriflettu fuq u jekk aħna nikkontemplaw lil Ġesu, ma tistax ma tiġinix tqanqila ta' ammirazzjoni u ta' xewqa ta' mħabba lejn Ġesu, ma tistax. Għax huwa t-tjubija, iżbuħija, il-verità. U inti bil-fors trid tħobbu dak li hu tajjeb, dak li hu sabiħ, dak li hu veru. Imma f'dak li aħna nħobbu f'Ġesu hemm ukoll dawn ir-regoli. Hemm ukoll din id-direzzjoni tal-ħajja. L-imħabba mingħajr direzzjoni hija imħabba kampata fl-ajru, fl-arja. L-imħabba jekk jien ngħidlek inħobbok, imma kif tħobbni? Urini bl-email kif tħobbni. U hawn jidħlu l-mandamenti, hawn tidħol ir-regola. Sewa billi ngħidlek inħobbok, jekk imbagħad għandek bżonni, għandek bżonn l-għajnuna tiegħi, ir-regola tieni daqqatejt, ir-regola u jiena ma nagħtix kasek. X'imħabba dik? Mela jekk tħobbuni ħarsu l-mandamenti tiegħi mhix rikatt, mhix kundizzjoni imma hija konsegwenza. Hija konsegwenza. Konsegwenza tal-imħabba tagħna lejn Ġesu. Jekk jien inħobbu lil Ġesu, l-imħabba minn nfisha timplika fija ġo fija li jien nipprova nimitah lil Ġesu. Nipprova nagħmel dak li jixtiequ, dak li jixtieq minni. U jkompli Ġesu, interessanti għax wara l-full stop tal-paragraf ta' qabel, jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi full stop, issa għandna konġunzjoni għandna u jiena nitlob lil missier mela tkompli din is-sentenza tkompli ma ta' qabilha. U xi kompli ma ta' qabel? U jiena nitlob lil missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Ħaniqfu hawn. Mela, aħna tlaqna bil-fatt illi min iħobb lil Ġesu jipprova jimitaħ, jipprova jgħix bħal Ġesu, jipprova saħansitra jintegra fil-persuna tiegħi ir-regoli, id-direzzjoni li jagħtini Ġesu fil-Vanġelu. Tajjeb. U x'jiġri meta nagħmel hekk? Dak il-ħin, f'dak il-mument, meta jien qiegħed nipprova ngħix kif jgħix Ġesu għax inħobbu, f'dak il-ħin ikun qiegħed Ġesu jitlob lill-missier f'dak il-mument biex il-missier jagħtini difensur ieħor. Minu d-difensur ieħor? Aħna nafu minu d-difensur ieħor huwa l-Ispiritu Santu. Sta nitkellmu ftit fuq. U għaliex jgħid difensur ieħor Ġesu? Għax Ġesu huwa nnifsu huwa d-difensur. Interessanti għax din il-kelma parakletos insibuha 5 darbiet fit-Testament il-ġdid kollu. 4 darbiet hawnhekk fil-kapitli 14, 15 u 16. Se nisemgħuha dawn il-ġranet issa kalla jrid qabel Pentekosta ma ninsewx illi
mhux il-ħadd li ġej ma ta' wara niċċelebraw l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja, Pentekoste, allura se nisimgħuh il-difensur, il-Parakletos, u jsemmiħ ukoll San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 2 meta jgħid. Jekk tidimbu toqgħodux tinkwetaw, interessanti, Jekk tidimbu tindunaw, jiġifieri tindmu, għax meta jien ninduna li dinibt nindem, toqgħodx tinkwieta għaliex, għax għandkom id-difensur. U jkompli jgħid minnu, Ġesu Kristu li jidħol għalina quddiem il-Missier. U għalhekk San Ġwan jgħidilna bid-difensur ieħor, Ġesu hawnhekk jitkellem minn difensur ieħor, għaliex għax huwa id-difensur ieħor huwa l-Ispirtu Santu. Ejja nippruvaw nifhmu ftit il-kelma Parakletos, dan id-difensur minnu x'inhu. Mela din il-kelma fl-iskrittura anki bil-Malti, fil-Bibja ġiet tradotta għal diversi snin mod, imbagħad bidlu la traduzzjoni, imbagħad reġgħu bidlu ilha. U kultant għadna nsibuha anki f'verżjonijiet oħra tal-Bibja. Pereżempju nsibu l-kelma Paraklitu, jew il-kelma Avukat, jew il-kelma Difensur. Ġifieri huma kliem jew il-kelma Sokkorritur, diversi jew il-kelma dak li jagħti l-għajnuna. Huma kollha kelmiet li jippruvaw jittraduċu din il-kelma tant misterjuża, il-kelma Parakletos. X'inhi il-kelma Parakletos? Il-kelma Parakletos kif qedtilkom insibuha ftit fit-Testament il-Ġdid 5 darbit biss, imma nsibuha ħafna drabi fil-letteratura Griega. Nsibuha diversi drabi fil-letteratura Griega. U l-ewwel qabel kollox dan id-difensur fil-letteratura Griega huwa dak illi meta jkun hemm tip ta' proċess kif kienu jagħmluh dak iż-żmien dakinhar kontra xi ħadd li kien jiġi meqjus bħala ħati, kien ikun hemm biss il-ħati jew il-persuna li se tiġi ġudikata flimkien max-xhieda, żewġ xhieda, daqshekk, dak kien il-proċess. U l-bqija mbagħad kienu jkunu l-imħalfejn. Imma meta mħallef ma kienx ikun konvint mis-sentenza, pereżempju li kienu qatgħu biex jikkundannaw lil dak il-ħati, meta wieħed minnhom ma kienx ikun konvint minn din is-sentenza, anzi forsi kien ikollu idea differenti u kien jaħseb li dak li għadhom kif ikkundannaw mhux ħati imma fil-fatt innoċenti x'kien jagħmel. Kien jinżel minn fuq il-bank tal-imħalfejn u joqgħod ħdejn dak li huwa meqjus bħala ħati. Bħalli kieku jrid jgħidilhom, jekk se tikkastigaw lilu, ikkastigaw lili wkoll. Għaliex jien qed nidħol għalih biex bħajti bl-enerġija kollha tiegħi, bil-persuna kollha tiegħi ngħid ngħajjat li dan huwa innoċenti. Mela din hija l-ewwel ġbija, l-ewwel image li għandna tal-Parakletos fil-letteratura Griega. Ippruvaw sa trasferixxu dan il-ħsieb. Inpoġġu dan din l-idea fuq l-Ispirtu Santu kif iġibruħu magħna. Ara kemm sabiħa. Ara kemm sabiħa. Dak illi iqabbes wiċċu għalina. Dak li jagħmel wiċċu għalina. Dak li jiddefendina. U hekk hawn toqgħod sewwa traduzzjoni u xekk li għandna fil-verżjoni tagħna fil-Bibja il-kelma difensur. Imma mhux biss difensur. Il-kelma Parakletos tfisser ukoll avukat. Il-kelma avukat advocatus. Imsejjaħ vocatus biex joqgħod ħdejn. Biex jissapportja. Biex il-persuna ma tkunx weħida. Dan huwa it-tieni sinifikat, it-tieni tifsira tal-kelma Parakletos. Il-kelma Parakletos tfisser ukoll mela dak li jiġi ħdejja, dak li ma jħallinix waħdi, dak li joqgħod attent illi jien ma jkolli bżonn ta' xejn biex jidħol għalija ħalli jgħinni. U din hija t-tieni tifsira illi nsibu fil-letteratura Griega tal-kelma Parakletos, imma hemm l-aħħar tifsira. Illi hija t-tifsira tas-sokkorritur jew tal-interċessur. Jiġifieri dak illi meta jkun jaf li jien fil-bżonn jew jipprova jgħinni jew jipprova isejjaħ lil dak jew lil dik jew l-ieħor jew lill-oħra li jistgħu jgħinuni biex jien inkun sodisfatt fil-bżonnijiet tiegħi. Biex jgħinni dak li jidħol għalija. Id-difensur, l-avukat, is-sokkorritur li jidħol għalija. U dawn huma tliet tifsiriet tal-Ispirtu Santu illi huma miġbura fil-kelma Parakletos. U dan hu dak li Ġesu jitlob għalija, jitlob għalik lill-Missier
Meta aħna maqudin miegħu ninaqdu miegħu fl-imħabba tagħna lejn Ġesu nippruvaw ngħixu il-kmandamenti, il-kelma. Ma ninsewx li meta Ġesu qalilna biex ngħixu l-kmandamenti qiegħed jirreferi l-ewwel qabel kollox għall-kmandament il-ġdid. Mhux qiegħed jirreferi għall-kmandamenti ta' Mosè, l-10 tal-Antik Testament, le. Imma qiegħed jirreferi għall-kmandament il-ġdid li ftit qabel kien għadu kemm tagħna. U li minnu dan il-kmandament il-ġdid? Ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Min dan jaraf kulħadd li intom dix-xibli tiegħi mill-imħabba ta' bejnietkom. Dan hu l-kmandament il-ġdid. U allura qabel Ġesu għal kmandamenti. U ma qalx kmandament, ħarsu l-kmandament. Le, għal kmandamenti. Għax dan il-kmandament wieħed, dan il-kmandament il-ġdid, fil-ħajja tagħna ta' kuljum isir ħafna kmandamenti. Il-lejla stess, pereżempju, rid tieħu paċenzja bir-raġel jew bil-mara, imbagħad rid tistenna, mela li tieħu paċenzja u mod kif tħobb. Li tistenna u mod kif tħobb. Imbagħad trid taħfer u mod kif tħobb. Kif qed tgħix il-kmandament il-ġdid. Imbagħad ipprevedejt li se tiġri xi ħaġa allura ħsibt minn qabel tħammur naħseb biex ikollna xi ħaġa għal-għada, mort tixtri ħsibt ipprevedejt huwa mod kif tħobb. U allura dawn huma l-kmandamenti huma diversi modi illi l-ħajja tagħna ta' kuljum, l-istorja konkreta tagħna iġġalna nirriflettu naħsbu u xek fil-kreattività tagħna biex nippruvaw ngħixu dan il-kmandament tal-imħabba. U allura għalhekk kmandamenti. U meta ngħixuhom dawn il-kmandamenti, aħna mhux biss inkunu qegħdin inħobbu lil Ġesu, imma nkunu nipparteċipaw, nieħdu sem f'din l-esperjenza li qiegħed jitkellem minnha Ġesu fil-Vanġelu tal-lum, nipparteċipaw nieħdu sem fl-esperjenza tal-Paraklitu, tad-Difensur, tal-Avukat. U dan l-ispirtu, din il-pneuma bil-Griek, jibqa' magħna dan l-ispirtu. Jibqa' magħna, ikun magħna. U mhux illum jew għada, imma jibqa' magħna għal dejjem. U għandna prova ta' kif jibqa' magħna l-ispirtu dan id-difensur għal dejjem. Għandna prova sabiħa ċara. Ħafna drabi aħna jkollna l-idea li l-Ispirtu Santu jkun magħna meta niftakru fih biss, imma mhux veru. Ma ninsewx li l-Ispirtu Santu apposta. U il-persuna ta' Trinità il-minsija, ngħidulu, apposta. Għaliex, se nerġgħu nduru fuqha din. Għax f'kull relazzjoni bejn tnejn, ifmu sewa x'se ngħid, f'kull relazzjoni bejn tnejn dejjem hemm terza persuna li tgħin jew tfixkel fir-relazzjoni li hija l-minsija. F'kull relazzjoni bejn tnejn dejjem hemm terza persuna li tgħin jew tfixkel fir-relazzjoni li hija l-minsija. Fil-każ tar-relazzjoni tagħna ma' Alla l-Missier, mela relazzjoni bejn tnejn, aħna u Alla l-Missier, hemm din it-terza persuna, il-minsija, li tgħinna li tibqa' magħna dejjem biex tgħinna f'din ir-relazzjoni tagħna bejnna u l-Missier. Huwa l-Ispirtu tal-Verità. X'jiġifieri l-Ispirtu tal-Verità? Huwa l-Ispirtu li jgħidilna l-affarijiet kif huma, kemm fuq Alla kif ukoll fuqna. Huwa l-Ispirtu li jgħidilna li Alla hu Missier. Huwa l-Ispirtu li jgħidilna li Alla jaħfrilna. Huwa l-Ispirtu li Alla jgħidilna illi qegħdin niżbaljaw. Huwa l-Ispirtu li lilna jgħidilna li aħna l-kol kemm aħna għandna dinjità, li aħna wlied il-Missier. U qiegħed magħna dan l-Ispirtu, qiegħed magħna. U kont se nipprova nġibilkom proviżar ta' kif dan l-Ispirtu qiegħed magħna. Insemmi eżempju sempliċi xkejken, hekk dalgħodu ġiet persuna hawnhekk biex titqarben fil-kappella, ekku veru gustajtek, qalt li qajma l-rwieħ, qalt li għall-rwieħ. Qalt li ma kontx naf li qegħdin tqarbnu nhar ta' ħadd, ma kontx naf. Qalt li kemm qed nieħu pjaċir, qalt li għax għalkemm kont nisma' l-quddiesa fuq it-television, qalt li ma qisu diġà minn filgħodu kont inqum mhux sewwa għax mhux se nitqarben, għax mhux se nersaq lejn Ġesu. Min taħsbu li hemm wara dan il-ħsieb, wara din l-idea, wara din l-ispirazzjoni, min taħsbu li hemm? Mhux l-Ispirtu tal-Verità, mhux l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu magħna l-ħin kollu. Fejna fin qed naffeċ, affixt, żbaljajt, waqajt u jibda ġej mill-ewwel f'moħħi.
titlob maħfra lill-Alla għax ma tarax kif tagħmel tmur tkellem għas-sejs għax ma huwa l-Ispirtu ta' Alla li qiegħed jibbuttani jippuxjani. Imma huwa spiritu sieket, spiritu li joqgħod lura. Għadni kif qedtilkom illi dan l-Ispiritu Santu huwa t-tielet persuna ta' Trinità l-iktar minn sija. Huwa preżenti fir-relazzjoni tagħna mal-Missier. It-tielet element. Ħaniprofaw nifhmu ftit dejnek għax naħseb li tista' tagħtina ħafna dawl. Ftit ilu qedtilkom illi kull relazzjoni, hu relazzjoni tiegħek mar-raġel, relazzjoni tiegħek mal-mara, jew relazzjoni tiegħek mat-tfal, kull relazzjoni, jew relazzjoni tiegħek ma' ħabib jew ma' ħabiba, kull tip ta' relazzjoni. Qatt ma tista' tkun bejn tnejn. Tgħidu li veru, le ma tistax tkun. Ngħidula dijadika bejn tnejn. Le, kull relazzjoni hija dejjem bejn tlieta. Dan ma ngħidux jien, dan jgħiduh ħassiba kbar, hekk bħal Lacan, li huwa filosofu Franċiż, bħal Murray Bowen li huwa psikologu Ingliż. Diversi nies jgħidu din ir-realtà, din il-verità. Ħanippruvaw nifhmu ftit hekk x'aħna qegħdin ngħidu. Mela nagħmlu mod li jiena miżewweġ u għandi l-mara. Tajjeb, jekk ir-relazzjoni tiegħi mal-mara hija sabiħa u tajba u xek, allura mexxejn u mexxin sewwa. Imma aħna nafu li aħna dajfin, aħna nafu li r-relazzjoni bejn u bejn il-mara qatt ma tista' tkun perfetta dejjem, u xek, u xi darba jew oħra se nisgarraw, jew jien jew hi. Allura x'jiġri? Mingħajr ma ninduna awtomatikament jien semmur jew fejn omma jew fejn missiera, jew fejn ommi jew fejn missieri, jew fejn ħabib jew fejn ħabiba, u x'nagħmel? Nirreleasja mingħajr ma ninduna dik it-tensjoni, noħroġ dik it-tensjoni ma' dik il-persuna l-oħra, ma' tielet element ta' relazzjoni. Issa, jekk dik tkun persuna żbaljata, ħażinarija u relazzjoni tiegħi mal-mara, ħażinarija. Imma jekk tkun il-persuna ġusta tajba, x'ġejt tista' tagħmel fir-relazzjoni. Imma din interessanti għax kull relazzjoni hija trinitarja. Bitlieta, bħat Trinità. Għaliex? Għax aħna magħmulin xbija ta' Trinità. Trinitarja, interessanti. U allura meta aħna qegħdin f'relazzjoni mal-missier, għandna bżonn ta' xi ħadd ieħor illi kemm meta nkunu sew, jgħinna nkunu sew mal-missier, u kemm meta tiġri xi ħaġa tinħoloq xi ftit ta' tensjoni jew ninsew xi ftit il-xulxejn. Ħabtilna ftit il-bib tal-qalb tagħna jfakkarni lilna hemm bżonn terġa' tikkonnettja mal-missier. Hemm bżonn terġa' tintrabat mal-missier. Il-missier qiegħed ifittxek. Il-missier qiegħed iħobbok. Kemm hi sabiħa din il-figura, dan il-personaġġ. Kemm hu preżenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm hi sabiħa din il-preżenza fl-istorja tagħna. U bil-fors id-dinja ma tistax tirċevih. Għaliex id-dinja, kif jgħid San Ġwan, hija d-dinja tal-gidba, d-dinja tal-gideb, mhix id-dinja tal-verità. Hija d-dinja u xek li tipprova kemm jista' jkun turi dak li mhix. Hija d-dinja illi miskina billi mhix konvinta mit-tjubija misbuħija tagħha allura trid tossid li tagħmel affarijiet kbar, ħwejjeġ kbar. Nsemmu eżempji sempliċi. Fejn fien persuna li forsi miskina ma tantx għandha stima tagħha nfisha, allura tħossha li mhix bħall-oħrajn. Tħossha li m'għandix dinjità daqs l-oħrajn. Se jkun ftit komplikata l-persuna bħal dik li tħoss il-qawwa tal-ispirtu jekk ma ssejbx il-komunità in-nies l-oħrajn ta' madwarha li jgħinuha taraf li għandha l-istess dinjità bħalhom. Persuna oħra pereżempju li jidrilha li biex tagħmel sens, biex tagħmel ħoss, trid tagħmel affarijiet kbar. Tagħmel affarijiet kbar. Allura taqa' u xekk fil-ħmerijiet. Trid tagħmel l-affarijiet straordinarji. U dan l-ispirtu tal-verità diffiċli biex dik il-persuna tisemgħu għalkemm ikun fija, imma billi l-Ispirtu Santu għandu vuċi sottili ħafna, ma joħnoqx il-libertà tal-bniedem, allura joqgħod attent kif jitkellem qatt ma jimponi ruħu, allura jiġri spiss illi persuna bħal dik ma tisimgħux. Id-dinja tal-gidba,
Il-gidba m'hemmx għalfejn nagħmluha u xek bl-intenzjoni ta' ħammur nikdeb le, imma xi drabi nkunu ngħixu gidba mingħajr ma nindunaw. Per eżempju, nistgħu nkunu ngħixu l-gidba li jien biex ikolli valur u xek rid bil-fors nissagrifika ħajti sal-aħħar qatra tad-demm biex ikolli valur bħala persuna, mhux biex inħobb. Biex ikolli valur bħala persuna. Jew inkella jien biex ikolli valur bħala persuna irid inkun dejjem on the top. Ikkundannat li nkun dejjem on the top. Dawk huma gidbiet li aħna ngħixu u qas nindunaw. U l-ispirtu tal-verità u xek f'gidba bħal dik ma tantx jinstema'. Għax dik il-gidba tant tkun tajjat u ħafna gidbiet oħra. Pereżempju gidba oħra hi li jien bil-forsi rid naqbel ma' kulħadd. Allura anki jekk inti qed tgħidli xi ħaġa li kważi qed tweġġani biha, imma jien xorta ħanejlek u iwa għandek raġun naqbel miegħek, hija gidba oħra. Gidba oħra. Altru tħobb bl-imħabba li jrid Ġesu, altru tħobb kif jixtieqna Ġesu nagħmlu u altru takkomoda. Altru tkun kompjaċenti ngħidula, kważi tilaq biex l-oħrajn iħarsu lejk mod sabiħ. U allura meta ngħixu dan il-gideb aħna ikun diffiċli għalina biex nisimgħu l-Ispirtu ta' Alla li jkun fina. Naħseb nrossuh nreknuh f'kantuniera u l-vuċi tiegħu li mhix qawwija, l-Ispirtu għandu din il-karatteristika. Jitkellem, imma mbagħad dan bħal meta jispirak jgħidlek isma' ċemplila li dik il-mara ilha ma toħroġ qabel kont tiltaqa' magħha hekk sikwit u kont tuħbieb, ċemplila. Jekk kien dak il-ħin ma taqbax l-okkażjoni, ma taqbadix dak il-ħin, wis probabbli dik l-ispirazzjoni taħrablek, taħrab. L-Ispirtu għandu din il-karatteristika li huwa ħafna veloċi, ħafna ma taqbdux bidejk, huwa spirtu propju spirtu. U allura id-dinja la tista' tarah u lanqas tarfu, imma intom tarfuh għaliex jammar magħkom huwa fikom. U Ġesu jkompli. Ma nħallikomx il-tima, nerġa' niġi għandkom ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom qed tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qed tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Hawnhekk hawn kliem verament mimli sinifikati. Kliem li meta taqrah huwa sempliċi, kważi m'hemmx tispjega, m'hemmx tfisser. Imma huwa dens mimli ħafna fis-sinifikati. L-ewwel qabel kollox. Ma nħallikomx il-tiema. Din hija kelma qawwija ħafna. Hija kelma qawwija li wieħed iħossu il-tejm. Li wieħed iħossu l-tejm jiġifieri li wieħed iħossu mhux biss waħdu solitudni. U min jaf forsi kemm minna nħossuna weħidna. Mhux biss li tħossok waħdek, imma li tħoss li m'għandekx oriġini, li tħoss li spiċċaw l-eruq, li tħoss li m'għandekx passat, m'għandekx storja. U għaw minna wkoll li forsi kellna nwarbu l-istorja, kellna narmu l-istorja, forsi l-passat tagħna tant kien diffiċli, forsi r-relazzjoni mal-ġenituri tagħna meta konna żgħar tant kienet komplikata minħabba problemi u diffikultajiet. Li nħossuna propju il-tiema anki l-lum, mingħajr storja ta' relazzjonijiet parentali, momna ma' missierna. Imma Ġesu qiegħed jgħidlek ma nħallikx il-tejm, ma nħallikomx il-tiema. Għaliex? Għax għandna l-missier. U għalhekk batilna l-Ispirtu Qaddejs, il-Paraklitu, id-Difensur, biex ifakkarna li aħna marbutejn f'din ir-relazzjoni mal-missier. U għat-tielet element kif semmejna ta' relazzjoni illi jaqqat il-missier magħna u lilna mal-missier. U allura jkompli Ġesu, jien nerġa' niġi għandkom. Mhux biss l-Ispirtu Qaddejs, imma anki jien se nerġa' niġi għandkom. U kejf? Għax id-dinja mhux se tarfu lil Ġesu, imma aħna narawh, aħna narfuh. Kejf? Meta jiġi għandna? Ġesu kien qiegħed jirreferi u xekkal meta kien se jmut, imbagħad iqum, u mhux biss imbagħad jidher ftit lid-dixxipli ma telaq issa, m'għadux magħna fiżikament Ġesu huwa magħna realment f'diversi preżenzi,
ma speċjali fl-Ewkaristija u fil-kelma li qegħdin niċċelebraw u fil-persuni ta' madwarna, realment ta' veru qiegħed magħna, mhux taħt ixbijat, verament qiegħed magħna Ġesu, realment. Ġesu qiegħed magħna realment, imma mhux fiżikament. U allura din il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis illi hu jitlob lil missier għalina, b'din il-qawwa aħna nindunaw li Ġesu huwa preżenti, li Ġesu qiegħed f'nofsna. Imma biex nindunaw tassew iridu ngħixu il-kmandament ta' Ġesu, iridu nkunu marbutin miegħu, iridu ngħixu l-imħabba. Ħanippruvaw nifhmuha ftejtek, għax hija komplessa u sempliċi fl-istess ħin. Meta jien u int ngħixu l-imħabba, meta aħna ngħixu l-imħabba ta' Ġesu, meta nippruvaw npoġġuha fil-prattika, meta din l-imħabba agape, l-imħabba li ma toqgħodx tara dbatija, l-imħabba li hija qotja, li tagħti lilek innifsek bija, u speċjali li dawk li huma fil-bżonn lil-batuti, meta aħna ngħixu din l-imħabba, x'ikun qiegħed jiġri? Mhux jien inkun qed ngħix, imma Ġesu li jgħix fik, Ġesu li jgħix fija, Ġesu li jgħix fina. San Pawl, mhux jien li ngħix, imma Kristu li jgħix fija. Allura Kristu huwa ħaj bil-verità, mhux paroli tal-Vanġelu, ħaj bil-verità. Meta jien ngħix l-imħabba ta' Ġesu, huwa l-Ispirtu Qaddis li qed iqawwini b'din l-imħabba. Huwa l-Ispirtu Qaddis li qed jimlieni bil-qawwa kollha li tiġi mingħand il-missier li jħobbni. Meta jien qiegħed ngħix l-imħabba, allura Ġesu qiegħed jgħix fija. Allura veru dak id-diskors, jiena f'missieri, intom fija, jiena fikom, veru dak id-diskors li qed jgħid Ġesu. Huwa veru daqskemm aħna ngħixu il-kmandament il-ġdid, daqskemm aħna ngħixu l-imħabba. Mela il-missieru Ġesu kienu ħaġa waħda, ċappa waħda. Maqudin flimkien ħaġa waħda. Jien inkun maqud ħaġa waħda ma' Ġesu meta ngħix il-kmandament tal-imħabba. Ġesu ikun ħaġa waħda maqud miegħi meta fija hu jeżerċita jħaddem l-imħabba. Meta titħaddem fija l-imħabba, aħna u l-missier, aħna u Ġesu u aħna, il-missier u aħna, inkunu ħaġa waħda, it-Trinità, inkunu ħaġa waħda. Din hija l-intensità u fl-istess ħin is-sempliċità tal-Vanġelu tal-lum. U Ġesu jerġa' jikkonkludi kif beda. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak li jħobbni. Preċis kif beda. Fit-terminoloġija biblika, dan ngħidulu kjażmu, mhux għażmuta, kjażmu. Għax għandna il-bidu u t-tmiem huma simili. Jekk aħna nħarsu lejn il-bidu tal-paragrafu u t-tmiem tal-paragrafu għandna ripetizzjoni tal-istess idea. Sintendi, il-paragraf l-aħħar it-tmiem tal-paragrafu huwa iktar intens, iktar profond. Għax issa għamilna l-mixja kollha. Ara xejdilna Ġesu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi, allura min iħobbni u min iħobb, min iħalli lili nħobb permezz tiegħu, dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-missier. U jien ukoll li nħobbu u nurih lili nnifsi. U hekk jagħmel pass ieħor Ġesu bħala konklużjoni. Meta jien nipprova ngħix l-imħabba, meta nħalli l-Ispirtu ta' Alla d-difensur l-avukat jgħinni iħaddem fiha l-qawwa tal-imħabba, il-qawwa tal-maħfra, il-qawwa tal-aċċettazzjoni, tal-akkoljenza tal-oħrajn, il-qawwa tal-ħnina u xek li nkun kapaċi nilqa' persuna bit-tajjeb u bil-ħażin tagħha. X'ikun qiegħed jiġri? Dak il-ħin, meta jien inħaddem fiha din l-imħabba li Ġesu wkoll iħobbni. Imma mhux biss, anki l-missier iħobbni. Iħobbni l-missier, iħobbni Ġesu u x'jiġri jiżjed. Ġesu juri lilu nnifsu lili. Jien naraf min hu iktar Ġesu. U nikkonkludu bija. Mela li tkun taf fuq Ġesu mhix kwistjoni ta' trasmissjoni ta' ideat, mhix kwistjoni konjettiva, biex inkun iktar sempliċi, mhix kwistjoni tal-moħħ. Li nkun naf lil Ġesu mhix kwistjoni intellettwali, mhix kemm jien kapaċi naqra l-Vanġelu nistudjah u niftakar minnu le. Hekk nista' ngħid inkun naf fuq Ġesu.
Imma li nkun naf lil Ġesu, u għalhekk jispiċċa l-Vanġelu nurih li l-nifsi. Li nkun naf lil Ġesu, nagħmel esperjenza ta' Ġesu. Li naraf tassew minu Ġesu meta jien inħobb lill-oħrajn, meta jien inħaddem fija il-kmandament il-ġdid, meta jien inħalli l-Ispirtu ta' Alla li hu l-imħabba ta' bejn il-missier u l-iben issir ħajja fija, isir ħaj fija. Dakinhar jien verament naraf minnu Ġesu. Allura l-fidi tagħna mhix kwistjoni ta' kemm naf, jew kemm nisma', jew kemm nieħu gost nisma' u nieqafhem. Le. Il-fidi tagħna tikkomprendi l-persuna sħiħa. Il-moħħ, l-intelligenza tagħna u xek. L-ewwel ismieħ, imbagħad il-moħħ tagħna, imbagħad il-qalb tagħna, rridu nħossu iżbuħija, nħossu l-ferħ tal-kelma ta' Ġesu, imbagħad dak il-ferħ irid iqanqal fina però għażliet, deċiżjonijiet u emil. Huwa meta jien nagħmel, meta jien inħobb fil-konkret, fil-prattika, dakinhar jien ninduna minnu Ġesu. Dakinhar nara fiktar tassew minnu Ġesu. Hekk il-mulej jagħtina lilna l-koll biex matul din il-ġimgħa illi fija jekk Alla jrid nibdew ukoll in-novena tal-Ispirtu Santu, Alla jrid nhar il-ġimgħa li ġejja nibdew in-novena tal-Ispirtu Qaddis. Jagħtina il-mulej biex matul din il-ġimgħa nippruvaw kemm jista' jkun inħarsu lejn Ġesu, inħalluh idawwalna bil-ħarsa sabiħa tiegħu, bil-ħarsa ħanina tiegħu, jimlina bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħu, jimlina bil-ħeġġa biex ngħixu il-kmandamenti ġdid li mħabba lejn l-oħrajn, u kultant Ġesu jgħaddina minn provi ta' biex inħobbu lill-oħrajn. Imma ejjew inħallu lil Ġesu jirbaħ fina f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Ejjew inħalluh iħobbna. Ejjew inħalluh iħobb lill-oħrajn permezz tagħna. Biex imbagħad verament l-Ispirtu ta' Alla li jiġi fina jekk Alla rid mhux il-ħadd li ġej mal-ħadd ta' wara niċċelebraw il-miġġija tiegħu, verament ikunu nistgħu ngħidu iwa. Maħniex niftakru fi ġraja li ġrat 2000 sen ilu iwa. L-Ispirtu jagħtini l-qawwa llum biex inħobb. L-Ispirtu jagħtini l-qawwa llum biex Ġesu jgħix fija u jien ngħix fih. Il-lejla tajba li konkludu bl-istess song li bdejna qabel ma' verżjoni oħra. Verżjoni oħra. Jekk tħobbuni tħarsu l-kmandamenti tiegħi.